Sajja kwesta iżjed, bil-kandidatura tijak, jek tkun eleġġi fil-Parlament Ewropej, il-poplu Malti wawċi. Xi ħaġa oħra li nemmen għandna nippuxjaw huwa fejn jidħlu il-Blue Marine, Blue Growth. Malta mdawra mill-baħar kien wieħed u sa issa għadu wieħed mill-isfortuni tagħna, il-baħar x'aħna ja, kollox. Però skont il-politika Ewropea, il-kunċett ta' Blue Growth li jidħol fuq il-bajjiet, fuq il-portijiet u b'mod partikoli fuq l-akwakultura, naħseb illi hemmhekk għandna fejn nimirħu nimbuttaw ħafna. Jiena nemmen illi Malta għandha tinvesti, għandha tpoġġi li l-infisha bħala ħabb fej jidħol l-akwakultura, illum il-ġurnata hemm il-kunċett ta' marikultura, jiġifieri fej noħorġu l-barra, għax huwa vera illi l-akwakultura kif inhi tradizzjonali tista' tkun ta' detriment għall-ambjent, però bil-kunċett ta' marikultura li joħorġu l-barra anka 14-20 mil il-barra mhix tuttana, żgur li mhux jibqa' dik il-problema, huwa investiment li sta jġib xogħol kbira għall-pajjiżna sta jsaħħaħ isir pilastru wkoll tal-ekonomija Maltija. Però fil-mument jidher illi għadna ma ngranajniex f'dan is-settur. Barra l-growth imbagħad hemm l-agrikoltura. L-agrikoltura hija xi ħaġa li nemmen li hija timxi qid fit mal-Blue Growth, qed nitkellmu hawnhekk sostenibilità, aħna rridu nkunu pajjiż sostenibbli sew bħala lejxien nistana u anka għal membri tal-Unjoni Ewropea, għax parti minn l-Unjoni Ewropea, u anka għal komplement tal-pajjiżi tad-dinja għalfej. X'ikint sa jkollok il-ġuħ ħajkollok min jattakkak. Dan huwa prinċipju ta' żmien il-preistorja. U l-Unjoni Ewropea hija konxu mill-problema li jista' jkollok nuqqas kbir ta' ikel u nuqqas kbir ta' ilma fis-snin li ġejjin, diġà qegħdin naraw x'majjar li qegħdin jinxfu. Allura hemm problema li diġà qiegħda inerenti magħna, il-Gvern Malti diġà qed jinvesti għandna id-desalination plants, allura problema tal-ilma hija indirizzata, però il-problema tal-ikel hija xi ħaġa li rridu ninvestu fiha. Biss ngħidu illi l-Unjoni Ewropea timporta 60% tal-ħut li jidħol kollu ġu l-Unjoni Ewropea. Jiġifieri jekk aħna ninvestu fuq il-Blue Growth akwakultura nistgħu nipparteċipaw bil-kbir. L-istess fejn jidħol l-agrikoltura. L-agrikoltura l-bdiewa tagħna huma dawk in-nies li jżommu l-ħitan tas-sejjieħ, jaħdmu r-raba', iħawlu s-siġar, iżommu l-ambjent. U naħseb illi anke bħala sostenibilità rridu l-prodott lokali li huwa prodott ta' kwalità. Nżommu il-prodott tagħna ikun sostenibbli ngħinu il-turiżmu u fl-istess ħin anke ngħinu l dawk is-setturi tas-soċjetà tagħna li jridu jinvestu f'dak il qasam. Irrid ukoll jiena nirrispetta ħafna it-tradizzjonijiet Maltin, nemmen illi fejn jidħlu tradizzjonijiet għandna jkollna vuċi u vera għandna distakk bejn min hu favur il-kaċċa u l-inżib u l-ambientalisti, però nemmen daw jistgħu jersu rib ta' xuxin, għax fl-aħħar mill-aħħar daw għadu wieħed komuni għandhom huwa il-bex u l-ispekulazzjoni. U naħseb illi jekk daw jindirizzaw jaqdu l-forzi tagħhom għax jiena nemmen li jista' jkollok kaċċa kontrollata sostenibbli. U fl-istess ħin nemmen irridu ambjent kontrollat biex inkunu sostenibbli, minn daw it-tnejn jingħaqdu flimkien u jindirizzaw il-problema attwali li qed tindirizza u tifninilhom it-tnejn, naħseb li nistgħu nilħu bilanċ.